Is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken qal li l-Istati Uniti tal-Amerika fiduċjuża li Malta tista' tieħu l-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE ftit ġimgħa oħra u se joffri l-appoġġ sħiħ biex pajjiżna jagħmel dan bl-aħjar mod. Is-Segretarju tal-Istat Amerikan Blinken għal dan f'kitba fuq il-medja soċjali wara laqgħa li kellu mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Ian Burge fi Skopje fil-Maċedonja ta' fuq. Blinken tenna l-Istati Uniti iggrata li Malta resqet il-qudiem biex tassumi ir-responsabilità li tmexxi l-preżenza din l-akbar organizzazzjoni fid-dinja tas-sigurtà u kooperazzjoni reġjonali. Fuq il-medja soċjali wkoll li preżenta Malta George Vella laqgħa talba biex pajjiżna jassumi ir-responsabiltajiet li tmexxi l-OSCE mill-bidu s-sena d-dieħla. Il-President Vella tenna li jinsab gburi li pajjiżna reġa' għamel l-okkażjoni biex jieħu tmexxija ta' din l-organizzazzjoni internazzjonali fejn se taħdem favur il-paċi, id-dialogu u d-diplomazija. Minħat jaw il-Prim Ministru Robert Abela tenna li Malta iggrata għas-sapport li għandha mill-Istati membri kollha tal-OSCE b'appoġġ unanimu. Dr. Abela tenna l-Presidenza Maltija li se tkun immexxija mill-Ministru Ian Burge se tkompli twassal il-messaġġ favur is-sigurtà għaċ-ċittadini kollha. Aktar kmieni din il-ġimgħa f'kummenti mal-medja lokali f'Berlin, il-Prim Ministru Robert Abela tenna li dan juri ir-rispett li gawdi pajjiżna. Sorsi fih dan l-OSCE tennew li Malta għandha rispett internazzjonali bil-messaġġ konsistenti favur il-paċi internazzjonali kemm dwar il-gwerra fl-Ukrajna u anke dwar dik fil-Lvant Nofsani. Referenza li saret kienet għal laqgħa diplomatiċi għoljin mill-Amerika u ċ-Ċina f'Malta f'Settembru li għadda li waslet għal laqgħa tal-President Joe Biden u Xi Jinping f'nofs Novembru f'San Francisco u anke il-laqgħa tal-Ukraine Peace Formula li saret f'pajjiżna ix-xahar li għadda.